Ninsabu fi żmien fejn il-bniedem jagħti importanza kbira lill-ġisem. Nieħdu ħsieb ġisimna, nieħdu ħsieb noqogħdu attenti naraw x'nieklu, noqogħdu attenti mill-mart, nipprevjenu mill-mart. Noqogħdu attenti biex lil ġisimna insostnuh anki permezz tal-eżerċizzi. Noqogħdu attenti biex nidru sew, nidru sbieħ. Nieħdu ħsieb il-ġisem tagħna. U naħseb li kollha kemm aħna naqblu li qed nagħtu importanza u forsi kultant importanza anki żejda lil dan il-ġisem. L-importanza lil ġisem qatt mi żejda sakemm tkun ibbilanċjata. X'jiġifieri bbilanċjata? Sakemm ma din l-importanza lil ġisem nagħtu wkoll l-importanza lill-ispirtu. Interessanti l-Vanġelu tal-lum, interessanti immens. Għax dik il-mara illi bdiet tfaħħar lil Ġesu, faħret il-ġisem imbierek, il-ġewf li laqek imbierek is-sider li inti rdajt. U Ġesu jibbilanċja dak li qalet dik il-mara qalilha iva mena. Iva imbierek il-ġewf, imbierek is-sider, imma imbierka iktar dawk li jisimgħu il-kelma talla u jħarsuha. Ġesu jaqgħad flimkien mal-attenzjoni, flimkien mal-importanza lill-ġisem, jaqgħad l-importanza lill-ispirtu, l-importanza lir-ruħ, l-importanza lil dak li huwa ta' Alla. Hekk aħna ma ninsewx li l-awtur tal-Ġenesi meta jiġi biex jirrakkonta l-ħolqien tal-bniedem jgħid li Alla, immaġni sabiħa immens, illi Alla għaġen lill-bniedem mit-tajn tal-art, kemm sabiħa. Għaġen lill-bniedem mit-tajn tal-art. U imbagħad nefaħlu in-nifs tiegħu f'imnifsejh. Allura l-bniedem hu għaġna bejn tajn u spirtu ta' Alla. U ma nistgħux ninsewha dejn li aħna wkoll spirtu ta' Alla. Jiġifieri jekk jien nitħabat u nistinka minn filgħodu moħħi jibda jtektek fuq ix-xogħol. Il-ħidma li importanti biex naqilgħu x'nieklu, fuq il-flus, fuq id-dar li rrid innaddaf jew id-dar fejn se noqgħod jew id-dar li rrid nixtri jew il-flett ieħor ekstra li rrid nikseb biex ikolli iktar flus. U ninsa għal kollox l-aspett tal-ispirtu. Ninsa t-talb, ninsa il-ħsibijiet fuq Alla matul il-ġurnata, ninsa il-quddiesa tal-ħadd, ninsa li t-tfal importanti li nrawimhom anki fl-aspett spiritwali, mhux biss fl-istudju, fl-sports, fid-danza, imma fl-aspett tal-fidi, fl-aspett spiritwali, inkunu sbilanċjati. Inkunu nisbilanċjaw il-miżjien. U allura jista' jiġri li nagħtu importanza żejda lill-ġisem għaskapitu tar-ruħ, għaskapitu tal-fidi. Tgħidu li dan kollu x'għandu x'jaqsam mal-festa li qegħdin niċċelebraw kemm għandu x'jaqsam, ħafna għandu x'jaqsam. Għaliex? Qegħdin niċċelebraw illum l-assunzjoni, it-teħid kieku kellna ngħiduha bil-Malti, it-teħid tal-ġisem ta' Marija mill-Ispirtu fis-sema. Dan il-ġisem illi aħna għandna li nħossu li jħoss il-ksieħ mhux il-lejla żgur, mhux hekk? Jekk hawn xi ħadd tħoss il-ksieħ aħjar ifittex tabib. Dan il-ġisem li għandna li jħoss sħana, li jħoss il-ksieħ. Dan il-ġisem li jkun kuntent, li jkun imdejjaq. Dan il-ġisem ġurnata kemm sabiħa dejn se jkun meħud mill-Ispirtu, trasformat, trasfigurat mill-Ispirtu ta' Alla fis-sema. U din hija verità. Din hija verità. Verità li ġrat lil Marija, li ġrat qabel lil Ġesu, li ġrat lil Marija u li se tiġri lil kull wieħed u kull waħda minna. Għax aħna maħniex ġilda biss, aħna maħniex għadam biss, aħna maħniex laħam biss, aħna maħniex organi,
bioloġiċi biss, organi tal-ġisem biss, le. Imma aħna konsapevolezza, aħna kuxjenza, aħna sensibilità, inħossu, aħna ħsieb, naħsbu. U dawn għalkemm iġorrom il-ġisem, għalkemm inġorruhom aħna bħala persuni, imma huma lilin mill-ġisem. Huma ikbar mill-ġisem. Eżempju ċkejken ħafna. Il-ħsibijiet tiegħi huma ikbar minn ġismi. Għaliex? Kieku mhumiex ikbar minn ġismi jien ma nistax inwassalhomkom. Intom qegħdin tirċevuhom il-lejla l-ħsibijiet tiegħi. Qegħdin tisimgħu għaliex? Għax l-intelligenza tagħkom, il-ħsieb tagħkom, il-kelma tiegħi, il-ħsieb tiegħi u wis ikbar mill-ġisem, mill-ġilda tiegħi. Kieku ma nikkomunikawx. Kieku ma nikkomunikawx. Ara kemm sabiħa din il-verità illi aħna maħniex tajn biss. U rridu nqogħdu attenti b'mod speċjali fi żmienna għax fi żmienna din l-idea illi l-bniedem materja biss, jiġifieri titwielet, titwieled biex tkun bniedem da żmien, tkun twieled, tkun bniedem, titwieled biex tkun bniedem. Hemm smajtuha l-aħbar ta' wieħed mill-istati tal-Amerika, tal-ġranet li tal-permess tal-abort sa twelejt. Titwieled illum biex tkun bniedem. Imbagħad l-oħra fuq l-istess aħbarijiet weħlet ma nafx kemm il-sena ħabs, tajjeb, għax immaltrattat tarbija. Affarijiet tal-imġienen dawn. Affarijiet tal-imġienen. Imma hemmhekk qegħdin aħna. Għaliex? Meta nagħtu importanza biss lill-ġisem. Lil dak li jidher. Dak li ma jidirx għax għadu fil-ġuf tal-om, dak mhux ġisem, dik mhix persuna. Le, mhix persuna, dak proprjetà ta' min qiegħed iġorru. Kemm aħna żbaljati. Allura l-festa tal-lum tallimna li dan il-ġisem tagħna se jittieħed mill-Ispirtu. U tallimna xi ħaġa sabiħa l-festa tal-lum. Forsi kemm anki forsi nies fostna li ma jimnowx, forsi anki kultant mhux tort tagħhom, forsi kultant tort anki tal-Knisja. Tiġri affarijiet li jiġru. Forsi tortana aħna kollha responsabbli tal-fidi ta' ħaddieħor, l-ewwel wieħed jien. U forsi ma jemnu, forsi żgħażagħ tagħna dbedu, ħsibhom biss biex jiddevertu, biex jieklu, biex jilbsu, biex fejn fien, biex jisifru, jieħdu ħsieb il-ġisem. U kultant naqgħu qalbna ngħidu dawn, taqtgħux qalbkom. Għaliex? Għax dak l-Ispirtu Alla li qiegħed fihom illum jew għada se jirbaħ kif rebaħ fil-ġisem ta' Marija. Dak se jirbaħ. U l-Ispirtu Alla li hemm fihom anki f'dawk li jgħidu ma nemmix falla. Jiena li Alla ma jeżi. Anki f'dawk l-Ispirtu Alla li hemm fihom dak l-Ispirtu se jittrasforma, se jbiddel il-ġisem, din il-ġilda li titmermer tagħna f'ġisem glorjuż. Meta jasal il-waqt. U allura ix festa ta' tama dejn tal-lum tagħna. Ix festa kbira dejn tal-lum. Illi Marija ixbija tiegħek tagħna fil-futur. Ixbija tal-ġemma li temmen fil-futur. Nitolbuha lil Madonna l-lejla biex sa fejn nistgħu aħna dan il-bilanċ bejn il-ġisem u l-Ispirtu nippruvaw nżommuh. Interessanti immens, noqogħdu attenti għax il-Knisja jew aħjar il-Vanġelu ma jmurx kontra l-ġisem. Kien hemm żmien fl-istorja tal-ispiritwalità tal-Knisja fejn il-ġisem kien qisu jidher xi ħaġa second class, kera, ħażina. Le. Il-Vanġelu, il-fidi tagħna ma tgħidilniex hekk, anzi, lill-ġisem irridu nagħtuh il-valur, l-attenzjoni u l-importanza tiegħu, imma f'bilanċ. U tantu importanti l-ġisem għalina l-Kristjani illi ma rridux ninsew li Alla innifsu kemm sabiħa. Alla nnifsu sar ġisem.
ħa fuq il-ġisem tagħna. Ew nitolbu lil Madonna biex sa fejn nistgħu aħna mhux biss aħna imma l-familji tagħna u dawk ta' madwarna nippruvaw inżommu l-bilanċ bejn il-ġisem u l-ispirtu, bejn il-ħajja materjali u l-ħajja tal-fidi, bejn li naħdmu nistinkaw, nitħabtu, il-ħajja kollha kemm taħbejt, imma wkoll bejn li nieqfu, nikkomunikaw mal-missier, nisimgħu ikellimna, imberkin iktar dawk li jisimgħu il-kelma tal-Alla u jħarsuha, nipparteċipaw għall-Ewkaristija tal-ħadd biex verament, minn issa stess inkunu qegħdin ngħixu il-glorifikazzjoni tal-ġisem tagħna, l-assunzjoni, it-teħid tal-ġisem tagħna mis-sabiħ ta' Alla.